qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' trasfigurazzjoni tas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Kif nagħmlu kull sena qabel nibdew il-mixja tal-proċessjoni tagħna, dejjem nibdew b'dan il-mument qaddis tat-tal bit-tal permezz tal-sunet li jkun bagħtilna Konsiljur Arċisqof kull sena. Fuq l-olja mqazza tid-dibdija tagħmex werriet il-glorja ta' Ibel il-Missier. Tkellim bisliem fuq it-tluq tiegħek aħrax mal-kbir Mosè, Melija, ras l-irħieb. L-apostli xejdu xhieda siktu kollha biża'. Għad-dera tiegħek kollha dawl u ġmien. Xtaqu li jibqgħu jommu f'paċi kbira u jduqu ferħ u għena ta' bla tmiem. Mal-leħen tal-missier li jħabbar għaxqtu, ma' sħaba tiddi b'nar l-Ispirtu Santu. Inti ben ġust, għażiż, sibt ruħek waħdek, tagħmel kuraġġ lil sħabek fuq it-tabor. Waħdek u wieħed int u bħalek ħadd. Aqgħad fir-rabta ħelwa lil kulħadd. Viva Kristu Salvatore! Be
خطر فوتور
ما تحسبك نارا اقطع بس نارا ايوه ايوه قومي بالشهرة ها ما هي Grazie, Fello. Nibżakum xie kappellan, għalek, għajni u komaħna, smartkom xejn Fej gras.
مشوا Bemba
inti li bemmaqlub ġit bid-dinja biex tħallina u temmisna mill-arfar tal-lub. Sitta ta' wissu, viva Salvator, viva Nistalija, viva sitta ta' wissu, Viva Cristo Salvator, viva Nistalija, u l-mortali tal-qulub. Salvatur imanatu, fit-tempju tiegħek inkunu miegħek. Salvatur tagħna l-medmin, hawnhekk qegħdin bil-dan li niċċelebraw dal-jum divin. Salvatur imanatu, fit-tempju tiegħek inkunu miegħek. Salvatur tagħna l-medmin, hawnhekk qegħdin bil-dan li niċċelebraw dal-jum divin. Ma xejn ma niblu, għax tagħna inti redentur, fidi kbira inti mmur. Aħna minnajrek m'għandniex futur. Ma xejn ma niblu, għax tagħna inti redentur, fidi kbira inti mmur. Aħna minnajrek m'għandniex futur. Viva sitta ta' wissu, viva Salvator, viva Nistalija, u l-mortali tal-qulub. Viva sitta ta' wissu, viva Salvator, viva Nistalija, u l-mortali tal-qulub. O Ġesu l-aktar u feddej tal-bnedmin. Ħares lejna aħna li ninsabu hawnhekk quddiem ix-xbija għażiża tiegħek. Aħna tiegħek u tiegħek irridu nkunu. U biex aktar nkunu maqudin miegħek. Kull wieħed u waħda minna illum jingħata lill-qalb tiegħek imqazza. Bosta ja ħasra magħruf qatt. Oħrajn li maqdru l-mandamenti tiegħek u jiġħdu. O Ġesu l-aktar ħelu, ikollok tniena minn dawk u minn dawn u l-koll ġbidhom lejn il-qalb tiegħek imqazza. Omulej Salvatur, kun is-sultan mhux biss tal-insara li ma jitbedu qatt minnek, imma wkoll ta' dawk l-uliet ħatjin li telquk. Amen li dawn mill-aktar fis jerġgħu għal dar missierhom biex ma jmutux fil-faqar u bil-ġuħ. Kun is-sultan ukoll ta' dawk li xi żball tal-moħħ qiegħed iżommhom imqarqin jew il-ġlied jifridhom. Sejħilhom għal port tas-sewwa u għal twemmin wieħed biex qasir żmien issir merħla waħda taħt raj wieħed. Għati mulej kobor seta' lill-Knisja tiegħek. Għati slim lill-ġnus.
għamel li minn tarf sal-ieħor tal-art tkun jinstema' dan il-leħen, tkun infaħra din il-qalb ta' Alla li minna ħadna saħħitna, lilu kobor u ġieħ għal dejjem amen. Missirna li jinti fis-swewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, bi kulli tridin kif is-sema hekk dak l-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna l-dubietna, għal-ma naħdmu mill-ħmati għalina. Naħannix fit-tiġri, iżreħ l-isna mid-denja, nitolbu. O Ġesu li żjed maħbub, għax għatal missier etern, salvatur tagħna l-bnedmin, inti tajt lilek innifsek, sabiex tressaqna u tqedna fiħdan missierek, għamel li aħna mixowla bimħabba vera lejk, il-kelma mqazza tiegħek nisimgħu u nagħmlu, u hekk ġurnata niġu ngawdu fis-sema fejn inti qiegħed issaltan għal dejjem flimkien mal-Missier u mal-Ispirtu Santu. Amen. Viva Cristo Salvatur. Għan dawlu uħra. Għadur bil-mot,
كيف انتم هيك بالموت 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 لا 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 هيا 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 بالموت هيا Ma hinga, non sono che, allora c'è. It's a beautiful culture. بالموت هيا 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 بالموت هيا انا ما عنديش منه يعني
دور بلاش تبديش بلاش بالموت هي هي بالموت ازدفنا روح بلاش هيك كيف انتم؟ ايوه امشوا على القهوه هي بالموت هي بالموت نروح بالموت نروح بالموت نعطوا الفاس هي بالموت
Concede propulsus, udicius regis gloriae nostro heredes, efficias Deus et gloriae infirmas, esse consolo teres, eleum dem Christum Dominum nostrum. Grazzi tal-kooperazzjoni kbira li sibt minn għandkom. Il-poplu kollu, il-parroċċa kollha. Grazzi mill-qalb illi anke bil-preżenza tagħkom biss illejla dalgħodu għall-pontifikat u llejla waqt il-proċessjoni hija turija ta' kemm verament intom poplu li tapprezzaw. Il-ħidma kbira li ssir min-naħa tagħna bħala Knisja, bħala parroċċa u dan isir għall glorja ta' Kristu Salvatur u xejn aktar. Min qalbi nirringrazzja l-kooperazzjoni kbira li sibt mill-għaqdiet. Grazzi kbira lill-Aru. Nirringrazzja wkoll il-Kumitat tal-Festa. Il-Kumitat tal-Festa Grupp Armar u anke sezzjoni Zaza li għenuna u tawna kull support minn qalbi nirringrazzjahom. Din kienet l-10 sena tiegħi ili hawnhekk magħkom 10 snin. Tul dal-10 snin ħadimna ħafna flimkien, ma għamilt xejn waħdi, imma ħdimna flimkien. Kull ma għamilna, kull ma qed naraw għamilnieh flimkien. Proġetti għandi għal 10 snin oħra. Għandi pjanati għal 10 snin oħra mit-tal-inqas. Imma fil-waqt li llejla ngħidilkom li nkomplu x-xogħol fuq il-faċċata tal-Knisja mad-dawra tagħha ġifieri minn barra. Fil-waqt li nkomplu wkoll ir-restawr tal-amara tal-kor li fadal bis-sejt ta' ġenb minnhom biex hekk ikun komplut ukoll. Però llum se nħabbrilkom proġett ieħor. Proġett li żgur huwa għall-qalb tal-Lijani kollha. Ilkom tgħiduli ħafna anke tul dawn l-10 snin li xbija ta' Ġesu Salvatur ta' qalbna. Għandu bżonn ir-restawr. Għaldaqstant jiena matul din is-sena se nibda il-proċess biex jibda l-istudju permess sikurja, ovvjament stimi ta' restawraturi biex ikun jista' jibda x-xogħol ta' restawr fuq il-vara kapolavur ta' Carlo Darmanini din is-sena jagħlaq il-200 sena mill-twelid tiegħu. Għala kif inhu xira li l-kapolavur tiegħu feluq il-200 sena mit-twelid tiegħu, il-kapolavur tiegħu Salvatur ta' Ħallija jibda l-proċess biex jiġi restawrat. U appena għamilt din il-kelma jitkellimta ma' xi ftit nies diġà bdew deħlin id-donazzjonijiet għalih. Minn qalbi diġà nirringrazzjakom li żgur ħansib kooperazzjoni kbir. Hekk hemm bżonn
Jekk hemm bżonn qatt ma milta, jekk hemm bżonn niġi nħabbat il-bibinjien stess. Għaliex? Għaliex għalina wara Ġesu fl-Ewkaristija għalina jiġi Ġesu fil-fiġbija tiegħu, Ġesu Salvatur fl-istatwa tiegħu. U allura għalinja missinna qalbna ġver, meta tara tħares lejk, aħna miġbudin lejk, missinna qalbna u għal-mimmi tajnej. U allura għandu bżonn nirrestaw u dan nagħmluh ukoll. Barra minn hekk nixtieq nirringrazzja lil kull min ta' sem biex isseħħ din il-festa. Il-kull min ħadem ġenwinament minn qalbi nirringrazzjah. Nixtieq ngħid grazzi l-ewwel nett lis-saċerdoti dawk li ġew assis ta' tridu, rajtu ximkien. Il-patri li kritika għawara fejn. Il-patri Clive, li kritika tridu, għankenna tridu ċelebrità. Nixtieq nirringrazzja minn qalbi wkoll il-Monsignor Arċisqof. Dal-għodu kien hawnhekk magħna u Monsignor Arċisqof għalija bħala r-raj tagħna verament il-preżenza tiegħu ma ħaqġetlu grazzi tal-għodu, imma ovvjament tasallu żgur. Minn qalbi nirringrazzjah tal-fiduċja kbira li hu għandu fija. Lis-saċerdoti kollha nirringrazzja wkoll ċabċipa kbira il-grupp tal-Abbatini. Juħsibhom David, juħsibhom tant tajjeb. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Maestro Andrea Cassar. Li mexxa il-koru l-orkestra fil-ġranet tal-festa tant bil-qalb u tant tajjeb. Tant tajjeb. Grazzi Andrea. Nirringrazzja wkoll daqdew il-kniebel, nirringrazzja l-helpers tas-sakristan tal-Knisja li jgħinu fl-armar, dawk li jnaħtfu l-Knisja. Nirringrazzja wkoll il-Kunsill Lokali, is-Sindku l-Kunsill Lokali tal-Kooperazzjoni Kbira li sibt minn għandhom. Nirringrazzja wkoll il-Pulizija Żamma tal-Ordni. F'kelma waħda l-kulħadd, għax żgur ħaninsa l-xi ħadd, kemm l-eċitament u kemm żgur tinsa l-xi ħadd. Però minn qalbi qed nirringrazzja lil kulħadd il-kull min sinċerament wera kooperazzjoni biex isseħħ din il-festa li seħħet tassew. Nirringrazzja wkoll il-UTV ġvera li ġabu l-sandira diretta għal dawk li ma jkunux jistgħu jħorġu, li minn hawn insellem ukoll il-morda u l-anzjani kollha li ma jkunux jistgħu joħorġu ma li magħna gawdew ukoll din is-sabiħ li rajna ċelebrajna flimkien bħala festa. Issa bħalissa għaddejja wkoll il-ġabra, il-ġabra ta' dħul, li hija importanti ħafna ukoll biex tgħinna biex inkomplu nwettqu l-proġetti tagħna. L-aħħar grazzi tmur ukoll ovvjament meta nista' ningrazzjahom ukoll xi jidħlu il-laqta tan-nar. Din is-sena qegħdin niċċelebraw il-100 sena tagħhom. Fuq in-nar kelma waħda biss ngħid jien. Anke jekk ma tkunx tħobbu jew tkun dilettant tiegħu, qed tkun ħallija issir tħobbu, issir tapprezzah. Iktar minn hekk mhux biss sas-sbuħija tiegħu, imma li għall-grazzja talla ma nqala xejn. Kollox mar tajjeb. Nirringrazzjaw lil Ġesu Salvatur li ħarisna u jberikna bħalma jberikna fil-futur. Min qalbi grazzi ħafna u viva Ġesu Salvatur.
l-Evanġelju skont San Mattew. 6 jiem wara Ġesu ħamija u l-Pietru, il-Ġagbu u l-ħob Ġwanni. Dellaħħom fuq muntanja għolja waħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-bisu sar abjad bħad-dawl. U dejrulhom Mossew Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru u qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawla ttietom u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu.
pazienza